Insellmilkom u nistedinkom għas-70 riflessjoni 3 minuti mal-Patri f'dan ir-rabaħat tar-Randan San Luqa l-Evanġelista jerġa' jagħtina dik il-parabola tant sabiħa li aħna popolarment insejħula tal-liben il-ħali, ma forsi aħjar bħalma nafu tista' tissejjaħ aħjar il-parabola tal-missier kollu ħnina li jistenna li l-liben iż-żgħir tiegħu jerġa' lura lejn id-dar. Min jaf kemm il-darba smajnija din il-parabola meta konna ċkejknin, min jaf kemm il-darba ġiet ippritkata lilna fl-eżerċizzi tar-Randan din it-talima tant sabiħa ta' Ġesu li jfakkarna permezz tagħha li mhux biss il-missier huwa ħanin imma li hu nnifsu huwa il-wiċċ tal-ħniena ta' Alla il-missier. Ja parabola li tfakkarna fin-natura tad-dnub. Illum forsi ftit nitkellmu mid-dnub u forsi ħafna drabi tlifna is-sens tad-dnub. X'inhi in-natura tad-dnub? X'inhuwa n-natura tad-dnub skont din il-parabola? U meta aħna bħal-liben iż-żgħir lil Alla l-missier ngħidulu tini ġidi, ħanitlaq, jiena xbajt f'darek, tini wirti, tini semi, jien nixtieq nitlaq il-bot minn darek. Hija ċaħda tal-kelma tal-missier, hija ċaħda tal-kmandamenti tal-missier Alla fis-sema. Hija ċaħda li aħna nkunu verament ulied adottivi ta' Alla l-missier kif sirna ta' bilħaq permezz tas-sagrament tal-mamudija. Qisu lil Alla bħal-liben iż-żgħir qed ngħidulu kemm nixtieqek mejjed, kemm nixtieqek mejjed u kemm nixtieq li ngħix il-bot minn amartek. Dik hija n-natura tad-dnub tagħna. Imma nafu għal xiex iwassal id-dnub, għad-disperazzjoni u għall-grazzja t'Alla għax-xewqa li nerġgħu lura fi ħdan il-missier, fit-tannieqa tal-missier. Qegħdin ngħixu żmien qaddis tar-Randan u okkażjoni fejn aħna nirriflettu mhux biss fuq ir-ribellionijiet tagħna, fuq id-dnubiet tagħna żgħar u kbar. Imma huwa l-mument opportun biex verament bħal-liben iż-żgħir ngħidu ħanqum u mmur għand missieri. Ħanejdlu li dnibt, ħanejdlu li ma jissejjaħlix, ma jistħoqlix nissejjaħ ibnu. ċerti li l-missier jistennina, jannaqna miegħu u jerġa' jagħtina il-ħajja tal-ulied adottivi ta' Alla. Jalla din tkun l-esperjenza tagħna, esperjenza ta' ħniena u maħfra f'dan iż-żmien qaddis. Insellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem.